Kif is-sħana tibda żżid, is-sena skolastika tersaq lejn tmiema u s-sajf jibda risaq bil-mod. 12,000 tifel u tifla ta' bejn 3 snin u 16 sena japplikaw biex tul is-sajf jattendu skola sajf. Għal snin twal tul 3 xhur tas-sajf, skola sajf servit ta' post fejn l-istudenti jistgħu jibqgħu attivi u jimlew il-jiem tal-btajjel tas-sajf permezz ta' sistema edukattiva mhux konvenzjonali li tiġbor fija tagħlim permezz ta' attivitajiet sportivi u kulturali. One News żar l-iskola ta' San Ignazju fis-Siġġiewi fejn għatta studenti ta' etajiet differenti lesti biex hekk kif tagħlaq is-sena skolastika jibdew jattendu skola sajf. Kieron u Charlon Dimek, iż-żewġ taħwa li ser jattendu skola sajf, qalu li minkejja li jmorru l-iskola fis-sajf xorta waħda igawdu dan iż-żmien ta' btajjel. Niġu skola sajf għax xorta nkun qed ingawdi l-vakanzi tiegħi. Għax ikonna l-ħarġiet, immorru ċinema u nieħu sehem fl-isports u fil-logħob. Għatta studenti oħra saħħu li għalihom skola sajf hija esperjenza sabiħa fejn jesperjenzaw affarijiet ġodda. Ikollna ħafna attivitajiet differenti u nieħu gost nagħmel l-arts u l-crafts u nsajru xi riċetta ħafifa. Jiġu kelliema jagħtuna ftit informazzjoni dwar xogħolhom. Naħdem mal-kunsill lokali u nagħmlu l-sports. Nieħu sem fit-talent show. Għax jiġu l-atleti juruna jgħinuna l-sport tagħhom. Rodjen Haber, waħda mill-koordinaturi f'din l-iskola, stqarret li tul is-sajf il-kurituri u l-klassijiet jimtlew bl-enerġija u bl-entużjasmu ta' tfal u l-istaff li jaħdem magħhom. Nidiskrivja bħala atmosfera enerġetika u pożittiva għax mhux biss mit-tfal imma wkoll mill-istaff li jaħdmu magħhom. Il-fatt li wara sena skolastika dawn qed jiġu biħġarhom waqt il-vaganzi jieħdu sehem f'attivitajiet fiżiċi, kulturali u ħarġiet organizzati mill-programm ta' skola sajf huwa esperjenza ta' sodisfazzjon. David Kirkop, il-kap tal-programmi fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi, stqar li din is-sena tfassal programm bil-ħsieb li jolqot it-tema tal-Vallett 2018. Kien għalhekk li ħasbu biex jinkludu attivitajiet li jolqtu l-kultura mhux tanġibbli fosthom il-mużika, il-lingwa u t-tisjir tradizzjonali. Skola sajf tibda fis-16 ta' Lulju u tispiċċa fis-7 ta' Settembru u l-applikazzjonijiet jistgħu jsiru mill-website tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi jew mill-iskejjel primarji.